Hello. Għajmek il-Kummissarju, please. All right. Hija. Hello. Għajdi, sir. Hello. Għajdi, sir, għaf nisimak. Hello. Xien. Għajdi, sir. Għajdi. Isma, biex nkunu ċerti qabel noħorġu l-istqarrija. Ah. Inti dak li jattinna u minnu u għax forsi kont maħsud fil-bidu. Le, mala. Il-vollere qalbi. Voldi inti kont ġewwa smajt il-ħoss, Eżatt. ħriġt barra, karotti u whatever, tlaqt Aha. tiġri wara, Aha. rassek u għaft niżel għalik biflixkun tal-Henneken, Iva. raġa tela u inti tajtu zewġ tiri. Umbat Ah. int għajtu mal-ara ju għattoħ fejn il-mina tal-din. Naqblu? Jiena waqqaftu, mux la raju. Inti waqqaftu, għora, umbat ġew tal-ara ju għara. Eżatt. Ok, għora. U kif waqqaftu inti għallura fejn il-roundabout? Taħt il-mini waqqaftu. Taħt il-mini waqqaftu. Għafastu biex niftemu. Għafastu. All Kek right. miegħu u pers li kien għaf li Biex nkunu ċerti, all right? pers li kien għaf li kelli dik waqqafu mbagħad. U nizzeltu mal-għad mal-ewwel. Tiri fejn pisċina tajtom? Iva. Ok, all right, ok. Ciao. Thank you, ciao.